Insemmilkom nilqakom għal programm News.mt. Ma jistax jonqos li f'dan il-programm niddiskutu l-fatt li se jsir referendum dwar il-kaċċa fir-rebbija. U anke għaliex dan huwa l-ewwel programm wara li nhar il-ġimgħa il-qorti ddeċidiet li dan ir-referendum jista' jsir. Aħna se nkunu qegħdin insegwu pass pass il-kampanja illi waslet biex isir dan ir-referendum. Il-kaċċafa fil-rebbija dejjem konna nagħmluha u hija passjoni, mhix hobby, passjoni. Ħafna nies jaħsbu li aħna noħorġu ġast biex noqtlu l-asfur, dik hija parti minna żgħira biss. Għax dak meta naqbdu xi ħaġa aħna ikun bonus. Aħna noħorġu nieħdu pjaċir bil-kampanja, nindu krawa, għax hemmhekk huwa l-importanti ħafna, għax hemmhekk jidħol dik li ma jistgħux jifhmu ħafna nies fejn tidħol il-punt is-settur tal-konservazzjoni. Għal Ray Zammit, dentist irtirat, il-kaċċa hija l-aqwa żvog li jista' jkollu. Jitkellem dwar passjoni. Iżda b'daqstant passjoni jitkellmu oħrajn li għalihom il-kaċċa hija prattika li mhix aċċettabbli. Tant li bdew kampanja bilan li l-poplu jivvota kontra tagħha u jwaqqafha milli ssir fl-istaġun tar-rebbija. Dak li ħadd ieħor fil-passat derlu li ma setax issir issa l-qdiet ambjentali u alternattiva flimkien il-14 l-organizzazzjoni li formajna din il-koalizzjoni kontra l-kaċċa fir-rebbija u rejna lil kulħadd li għandu jsir. U dan huwa tisħiħ tal-proċess demokratiku fil-pajjiż billi qegħdin nużaw regoli li ilhom hemm 18-il sena u qatt ma ntużaw għax il-proċess huwa wieħed diffiċli. Kien fid-29 ta' Lulju tal-2013 meta 11 l-organizzazzjoni mhux governattiva u l-Alternattiva Demokratika ingħaqdu f'koalizzjoni. Bdew jiġbru petizzjoni favur referendum abrogattiv li jsejjaħ għall-abolizzjoni tal-istaġun tal-kaċċa fir-rebbija. Il-koalizzjoni ġabret ftit iktar minn 40,000 firma valida, ċifra li hija biżżejjed biex skont il-liġi jintalab li jsir referendum abrogattiv. Għal dan kien hemm l-oġġezzjoni tal-Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba u Konservazzjonisti u l-Kaċċaturi San Ubertu. Dawn sostnew li r-referendum propost imur kontra drittijiet tal-minoranzi u kontra it-Trattat ta' Sħubija fl-Unjoni Ewropea. L-istess federazzjoni lmentat ukoll għal mod fil-fema tagħhom illegali ta' kif saret il-verifika tal-firem mill-Kummissjoni Elettorali. Fil-bidu ta' Ġunju l-FKNK preżentat petizzjoni b'104,293 firma li ppreżentata lil membri parlamentari u appellat għal bidla fil-liġi dwar ir-referenda. Dan b'tali mod li ħadd ma jkun jista' jsejjaħ referendum biex jelimina dritt li jitgawda minn minoranza. Wara li sar il-proċess tal-verifiki tal-firem miġbura mill-koalizzjoni kontra l-kaċċa fir-rebbija, l-qdiet tal-kaċċaturi ppreżentaw l-oġġezzjonijiet legali tagħhom. Kien il-ġimgħa d-9 ta' Jannar li l-ogħla qorti ta' pajjiżna ippreseduta minn 3 imħalfin tat id-deċiżjoni tagħha. Id-deċiżjoni kienet favur li jsir ir-referendum. Dan għax il-qorti ċaħdet l-argument tal-qdiet tal-kaċċaturi. Ma setax jonqos li din id-deċiżjoni tintlaqa' mill-koalizzjoni li ħadmet biex dan ir-referendum isir. Hija sentenza li tanalizza l-argumenti li nġibu mill-kaċċaturi biex ir-referendum ma jsirx u argumenti li lna wkoll nisimgħu dwarhom fuq il-medja. Il-qorti ċaħdet dan kollu u dan huwa mument storiku għal pajjiż illi fih l-affarijiet li l-politiċi iddeċidew b'mod ħażin se jkun f'pożizzjoni issa li jiddeċidi il-poplu huwa xi jrid dwar jekk ir-regoli li jippermettu l-kaċċa fir-rebbija jispiċċawx darba għal dejjem. M'għandniex xi ngħidu, id-deċiżjoni ma tantx niżlet tajjeb mal-kaċċaturi. Antoine Barbara, awtur u kaċċatur, sostna li d-delizzju dejjem ipprattikah fl-art tiegħu u għalhekk ma dejjaq lil ħadd. Dal ftit minn nies li ġabru dal-petizzjonijiet huma għandhom ir-riservi fejn imorru, għandhom is-santwari, għandhom ix-xari 2000. Naħseb li jixtiequ jieħdu r-raba tagħna l-bagħtihom oħra dawn. Għax biex ma tħallix nipprattikaw id-delizzju f'dak li hu tagħna ma nafx fejn tista' tmur iktar issa. Kaċċaturi oħra jitkellmu dwar kif l-eluq ta' staġun faċilment ikisser il-moral ta' ħafna persuni. Jiena niftakar ftit ilu meta inna għal sentejn fuq proċedura tal-Unjoni Ewropea
nista' ngħid illi kont qisni tigera ġogaġġa. Ma nafx se nagħmel bija nnifsi, imdejjaq il-ħin kollu. Nista' ngħid ukoll min issa nasal sem għax rasi fuq onqi. Imma kien hemm nies li fil-fraternità tagħna li kommettew suwiċidju wkoll. Meta tiġi darek mal-ħajt ma tafx il-moħħ kif jaħdem. Iżda id-deċiżjoni tal-qorti torbot lil kulħadd, inkluż lill-Gvern. Fil-fatt, il-Gvern għamilha ċara mill-ewwel li kien se jara li l-proċess demokratiku jibda għaddej b'mod immedjat. Meta jkun hemm referendum abrogattiv, jiġifieri referendum biex jitħassar liġi, hija l-Qorti Kostituzzjonali li tagħti id-deċiżjoni tagħha. Aħna naturalment imbaxxu rasna għal dak li tgħid il-Qorti Kostituzzjonali u allura l-obbligu tagħna huwa li naraw li l-proċess ikun wieħed demokratiku, trasparenti kif inhu mistenni f'soċjetà demokratika. Kienu għaddew biss ftit iktar minn 24 sija mid-deċiżjoni tal-qorti u l-Prim Ministru skont id-dritt li tagħtih il-liġi ħabbar id-data tar-referendum, il-11 ta' April 2015. Il-Prim Ministru tkellem dwar kif id-data hija maħsuba biex il-pajjiż ma jdumx ħafna fl-atmosfera ta' kampanja elettorali. Ma naħsibx li kellna noqogħdu intulu. Mela, la darba waslet wieħed jasal għal dik id-deċiżjoni, wieħed irid jasal għal jieħu konsiderazzjoni oħra x'kienu żewġ options oħra. Iż-żewġ options oħra hija li tagħmel ir-referendum wara l-istaġun tal-kaċċa, ngħidu aħna b'Ġunju Lulju, u naħseb imma u hemmhekk b'responsabilta bħala Prim Ministru ma nistax nara li dan il-pajjiż jagħmel 6 xhur jew 7 xhur f'kampanja elettorali, dal-pajjiż għandu affarijiet fil-fema tiegħi aktar importanti fuq xiex irid ikompli jiffoka. Fl-istess ħin il-Prim Ministru ma ħallix dubji dwar se tkun il-pożizzjoni tiegħu f'dan ir-referendum. Dan fil-waqt li għamilha ċara li l-Gvern jirrispetta l-għażla demokratika tal-poplu. Il-pożizzjoni tiegħi dwar dan is-suġġett hija ċara, jien għandi mandat elettorali li rrid insegwi u f'dan ir-referendum jinsenku qiegħed nivvota sabiex jibqa' ikun hawn id-dritt illi Gvern Malti jadotta id-deroga li permezz tiegħu jkun hemm il-kaċċa fir-rebbija. Min issa l-qudiem nistennew dibattitu mqanqal. Dibattitu li matulu żgur li se nsegwu argumenti li kull naħa ilha tagħmel is-snin. Dan għax din mhix l-ewwel darba li dan is-suġġett se jitla' fuq l-aġenda nazzjonali. Id-differenza hi li din id-darba hemm vot marbut miegħu biss. Fis-servizz li jmiss se nkunu qegħdin insegwu suġġett li jaf ikun kontroversjali wkoll se nitkellmu infatti dwar il-Malti u kif nikdbuh. Suġġett li dwaru se tkun qed tittieħed deċiżjoni f'April ukoll. Is-servizz li jmiss huwa miktub minn Dajna Seguna. Switch jew switch, chairman jew chairman, jinstemaw l-istess, ifissru l-istess imma miktuba differenti. Fil-Belt Valletta se naraw x'se jagħżel il-pubbliku. Switch miktuba bil-Malti jew switch miktuba bl-Ingliż, kif l-aħjar li nikdbuha? Bil-Malti dejjem aħjar u x'hekk. Ingliż switch. Għala. Konvenzjoni electrician, nara ħafna kliem hekk ta' switch. Kif tinkiteb bl-Ingliż inħallija. Niktibha kif inħossha jinċel minn. Kif tinħassu? Nippreferi kif inni oriġinali, chairman, bl-Ingliż. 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 Bil-Malti, jew, chairman. Fix-xhur li ġejjin, kumitat maħtur mill-Kunsill Nazzjonali għall-Ilsien Malti se jieħu deċiżjoni dwar kif għandu jinkiteb fil-lingwa Maltija kliem li hu oriġin Ingliż. Dan bil-ħsieb li jkun standardizzat kliem li ġej mill-Ingliż u li llum il-ġurnata integra sew fil-Malti. Kliem li ma sibniex termini għalihom fil-lingwa tagħna u li b'konsegwenza ta' dan inħolqot problema dwar kif għandu jkun adattat fil-sienna, partikolarment fil-kitba. Il-Professur Rej Fabri, il-President tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, taħil dwar x'jista' jiddeċiedi l-Kumitat. Se nieħdu deċiżjoni vera għandna kliem li huwa
ħaddim bil-Ingliż u sar parti mill-vokabularju tagħna bħal fridge pereżempju, cooker. U hemmhekk iridu naraw eżattament nerġa' ngħid mhux se nieħu deċiżjoni jien, però hemmhekk ħan iddeċidu kif għandhom jinkibu, ġifieri cooker tinkitibx kif inhi oriġinali bl-Ingliż u forsi bil-kursiv, tajjeb, jew inkella tinkitibx bil-K u KER pereżempju. Jew inkella tnej, jew forsi nagħtu possibilitajiet tnej, dik inħalluha f'idej il-Kumitat. Ray Fabri spjega l-kliem li l-aktar qed ikun osservat. Il-Kumitat qed iħares li il-kliem kollu kemm jista' jkun ovvjament, illi b'xi mod jew ieħor daħal bil-Ingliż. Iġifieri, jidnaf, forsi affarijiet li ġeżrajnihom bħal futbol. Il-kelma futbol insertat iddaħlet fil-Malti minn persuna lillum huwa kontra li niktbu fonetikament kliem li ġej mill-Ingliż. Iltqajna mal-professur Henry Frendo u magħna refa' l-ħtijiet ta' dak li ġara. Jiena hemmhekk nistqar il-ħtija tiegħi. Għaliex l-ewwel persuna fl-istampa u x-xandir li qatt tuża dik il-kelma u kitibha b'dak il-mod kont jien. Meta kont editur tal-ħajja fl-1970, niftakar kelli l-sports editor Ħili Tagliaferro għadu kif ġej lura mill-World Cup il-Messiku. U kien qalli li fl-Amerika Latina jiktbuha fonetikament. Wara dawn is-snin kollha, l-awtur u riċerkatur Frendo jagħmel din ir-riflessjoni. Jena qatt ma maġinajt li hemmhekk se toħloq ċirku vizzjuż jiġifieri u illum meta nara x'qed jiġri niddubita kemm għamilt tajjeb, kemm għamilt sew. Forsi l-ikbar diffikultajiet li jinqalgħu hemm meta niġu biex nikbu kliem marbut mat-teknoloġija. Klikkja fuq il-computer. Hemm il-mistoqsija sa fejn naslu, nissejvja pereżempju tajjeb, għandek tajt nissejvja, għandek tajt naħżen x'tagħmel. Normalment nis jużaw nis-sejvja. Mela jew ħana adattawa u nużawa u ntuha l-forma ovvjament biex tintegra ruħha mal-bqija tal-kliem bil-Malti, jew inkella naraw li nistuġġu alternattiva, però dik l-alternattiva trid imbagħad tintuża mill-poplu. Għal Professur Frendo l-għażla hija waħda ċara. Fejn għandek kelma Maltija aċċettata u użata u li tikkonjuga ruħha, m'għandekx għalfejn tmur għall-kelma Ingliża. Jekk se tuża l-kelma Ingliża għax m'għandekx ekwivalenti, jew għax tippreferi tuża l-Ingliż mill-Malti, għandek tiktibha kemm jista' jkun, tiktibha kif inhi. Fil-waqt li saħaq fuq l-importanza li d-deċiżjoni ssir b'mod li ma tfixkilx in-nies, Frendo stqar li wieħed irid iżomm f'moħħu li hemm każi fejn qed tkun injorata kelma Maltija. Jekk jien ngħid naqli bajda, għax għandi ngħid nifrajja bajda. Dak mhux biss qass injoranza wkoll, ġifieri. Din hija xi ħaġa li tħasseb ukoll lill-Kunsill tal-Ilsien Malti li jrid iktar nies iħossuhom komdi jiktbu bil-Malti. Nispera li l-iktar tal sa nofs din is-sena ikollna għal deċiżjoni fuq l-affarijiet. Għalfejn għax huwa importanti illi n-nies iħossuhom komdi jiktbu bil-Malti. Qabel intemmu programmi ieħor infakarkom li tistgħu issegwu l-ħidma tal-Kamra tal-Aħbarijiet permezz tal-paġna tagħna fuq Facebook. Tistgħu issegwu dan il-programm sħiħ permezz taċ-channel ta' One News fuq YouTube. Grazzi tal-li kontu magħna, Islim.